Dħalt ġo knisja. Kienu l-11:15. Billi qatt ma kont rajt din il-knisja minn ġewwa, tajt ħarsa l-hemm u l-hawn. Mill-ewwel der li se jkun hemm xi ħaġa speċjali. Il-knisja kbira mhux ħażin kienet kważi mimlija u n-nies kienu għadhom deħlin b'ċerta serjetà. Fil-bib prinċipali tal-knisja kien hemm żewġ tirġiel biex jilqgħu n-nies. Kienu libsin l-iswed u kellhom ċoħħ abjad. F'idejhom kellhom inkwanti bojot. Dawk li daħlu fil-knisja deru jagħtu envelop lil wieħed minn dawn it-tnejn. Jien ħsibt li ġej xi tieġ u għadt f'qalbi daw jidher li għandhom id-drawwa li r-rigal tat-tieġ jagħtuh meta jmorru għall-quddiesa. Iktar il-qudiem fil-knisja kien hemm żewġ żgħażagħ li taw ktieb tal-quddiesa lill-mistednin. Kont żbaljat li ħsibt li kien tieġ. Fil-11 eżatt mat-tokki tal-qampina tal-knisja infetaħ il-bieb il-kbir u jidħlu grupp ta' familjari imdawrin ma' tebut merfuħ minn 4 irġiel ukoll libsin iswed u bl-ingwanti. Kien funeral u l-envelopes li ġabu n-nies kienu il-kartolini ta' kondoljanzi li aħna nibagħtu b'rispett lill-familji li jkun mitilhom xi ħadd. Kollox sar pulit, b'kalma u serenità nisranija. Fuq l-organi tal-knisja nstemet mużika sabiħa u li tixraq għal din l-okkażjoni. Fil-bqija tal-quddiesa dawk preżenti ħadu sehem sħiħ fit-talb u fil-kant. Il-kor kien immexxi minn Sur Mazz u kien tassew organizzat. Fil-waqtiet l-oħra skiet perfett. Kienet ċerimonja li tresqek lejn il-mulej u lejn ħutrna li mietu, għax min miet aħna inħossuh ħdejna. Bħala nsara nemmnu li Alla jagħti l-premju lil min jgħaddi ħajja tajba. Id-dmir tagħna hu li nitolbu għall-mejtin u nitolbu lilhom ukoll biex jgħinuna. Dawk li mietu qegħdin ħdejn il-mulej bħala l-ħbieb eżiż tagħna. Kristu huwa s-sit tal-ħajjin u tal-mejtin, jgħid San Pawl. Mhuwiex Alla tal-mejtin skont Ġesu iżda tal-ħajjin. Kristu miet u bil-mewt u l-qawmin tiegħu rebaħ lill-mewt darba għal dejjem. Kemm fil-ħajja kif ukoll fil-mewt aħna ħaġa waħda ma' Kristu. Dan kollu joħroġ mill-qabar vojt. Fit-tieni ktieb tal-Makkabin hemm li dawk li mietu fil-ħtija setgħu jkunu mejjuna bit-talb u s-sagrifiċċji ta' tpattija. Hekk insibu li l-lut jitolbu għal dawk li mietu bl-idoli fuqhom. Jagħtu donazzjoni ta' fidda f'Ġerusalemm biex jiġu offruti bħala sagrifiċċju ta' tpattija. Min kiteb il-ktieb tal-Makkabin jaqbel li jsir dan għax fil-ġlied kun imutu ħafna soldati li kienu ta' ħajja tajba u kellhom il-barka fuqhom. Għalhekk insibu li joħsib tajjeb u qaddis li titlob għall-mejtin biex jinħelsu minn dnubietom. Din il-maħfra ma tistax tkun akkwistata minn dawk li jkunu mietu għax kif qal Kristu stess dawn daħlu fil-lejl li fih ħadd ma jista' jaħdem. Mela ikun hemm bżonn li dawk li għadhom fid-dinja jitolbu għalihom. Il-Knisja tgħidilna li l-quddiesa, it-talb, il-karità u għemejjel oħra tajbin li dawk li jemmnu imdorrijin joffru għal xulxin huma ta' siwi għal dawk li jkunu mietu. Il-Knisja wkoll tgħid li l-erwieħ li jkunu fil-purgatorju jistgħu jirċievu għajnuna mit-talb ta' dawk li jemmnu u fuq kollox permezz tas-sagrifiċċju tal-altar imqaddes li tant jogħġob lill-Alla. In-nisrani jiftakar f'dawk li telqu fit-triq tal-eternità. Dawn iħossu wkoll marbut magħhom b'rabta dejjema
li taqbes saħansitra l-għadba tal-mewt, li tiftakar fil-mejtin u wieħed mill-aqwa opri tal-ħniena għax hi għajnuna lil min assolutament ma jistax jgħin ruħu. Meta il-Papa Franġisku kien żar ċimiterju f'Ruma u qaddes qudiesa hemmhekk, qal li meta immorru ċ-ċimiterju inħossu dwejja, imma bħala nsara tkun okkażjoni ta' tama fil-qawmin. Il-Papa semma li għalkemm meta mmorru fuq l-oqbra tal-eżiż tagħna u hemm naħsbu li l-mewt tiġi fuq kulħadd, jista' jkun li dan iġibilna dwejja. Imma l-fatt li nieħdu l-fjuri fiċ-ċimiterju wkoll sinjal ta' tama ferrieħa fil-ħajja li għadha ġejja. Santa Teresa ta' Lisieux, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, li mietet 24 sena wara marda qasira kienet tajt jiena m'ammutx imma nidħol fil-ħajja. Hi ħaġa sabiħa li fil-jiem ta' Novembru ħafna iżuru iċ-ċimiterju fejn hemm midfuna il-familjari tagħhom, inattfu l-oqbra u jqiegħdu fjuri friski b'rispett ta' dawk li tant ikunu iħobbu. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi. Amen.